ex-ħabsi illi jitkellem b'mod dirett. Fi kliemu, id-direttur tal-ħabs miġnun. Is-sistema mhux taħdem. Nofs it-tort li tallaq huwa tagħhom. Stqarrijiet b'saħħithom minn Anthony Borg, persuna li kien il-ħabs kemm il-darba u li ċempel waqt il-programm Kuntatt fuq Net FM, preżentat minn Dione Borg. Is-sistema mhix taħdem. Anthony Borg tkellem dwar kif Colin Gallia, l-aħħar ħabsi li spiċċa miet, kien talab bil-ħniena li tmexxija tal-ħabs biex ma jitteħħeġ f'diviżjoni partikolari tal-faċilità korrettiva ta' Kordin fejn ma setax ikompli jaħdem. Iżda tmexxija tal-ħabs irrifjutat din it-talba. Jiena għalija nofs it-tort huwa tagħhom. Nofs it-tort huwa tagħhom li tallaq. Borg iddeskriva lid-direttur tal-ħabs Alex Dalli bħala John Wayne. Issa daħal bid-direttur jiġri bir-revolver jisu John Wayne, jaqbad l-erganu jidħol jispora fuq il-ħamim, għatel il-ħamim kollu jispara fuq it-twieq tal-priġunieri. Da mhux miġnun dar-roġol. Borg huwa l-ex-priġunier li fl-aħħar jiem ta' intervista li matula ddeskriva s-sitwazzjoni fil-faċilità ta' Kordin. Tul it-telefonata fuq Net FM, Anthony Borg spjega kif Alex Dalli ġab sens ta' ostilità fil-ħabs, saħansitra kien rema t-tiżjin tal-miliet u qata attivitajiet li kienu jġibu ftit tal-wens lil-ħabsin. U kompla jispjega ċirkostanzi umiljanti li qed jgħixu fihom il-priġunieri, inkluż in-nuqqas ta' faċilitajiet biex wieħed jagħmel il-bżonnijiet tiegħu b'mod dinjitus. Anthony Borg qal ukoll id-direttur sar jiddeċiedi minflok il-psikjatra. Rada qabel kien id-ditla l-forensik kien jikmanda l-psikjatra. Bid-darba tlajt il-forensik jiena għettela nista' nibqa' naqraw qalt li għandi ordni mid-direttur biex innizlek. Għettela mela hawnhekk mhux il-psikjatra jikmanda għalt li kien xi darba jikmanda l-psikjatra u għalt li imma mhux taf dan id-direttur. Anke l-uffiċjali tal-ħabs skont l-istess Borg ħafna minnhom jitwerru mid-direttur. Mistoqsi jekk il-ħabs hux qed jgħin jirriforma lil min jidħol fil-faċilità, Anthony Borg kellu dan xi jgħid. Inti tħossi li l-ħabs għenek tir-riforma sabiex tarġa' lura fis-soċjetà? Tidħol naġa u toħroġ tigra bl-ħdura li hemm, speċjalment taħt dan id-direttur. Anthony Borg qal li Alex Dalli irabilek ħdura waqt li tkun fil-ħabs. Jieħel kulħadd ma' rasek, kulħadd jieħel ma' rasek bil-ħdura li jirabilek dan-direttur. Da mhux postu hemmhekk, mhuwiex postu hemmhekk. L-ex-priġunier tkellem dwar sistema li fallit u l-ħtieġa immedjata ta' riforma mill-qiegħ, riforma li skont Borg ma tistax issir taħt id-direttur preżenti tal-ħabs.